Waqt li kienet jindirizza l-attività politika l-ħadd filgħodu fiċ-ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk, il-Prim Ministru Roberta Bela tenna li l-Gvern Laburista kompla jwiegħed tant iżda jagħti aktar. Waqt li nnota kif il-budget tas-sena li ġejja bil-miżuri kollha mħabbrin u eżempju klassiku ta' din il-politika Laburista, Dr. Bela ċenna l-punt li dan hu kompletament bil-maqlub ta' dak li kien jiseħħ taħt gvernijiet nazzjonalisti. Tafu x'inhija d-differenza ewlenija bejn aħna u l-Partit Nazzjonalista? U ma jwedu kollox u ma jwettqu xejn. U aħna nwedu tant u nagħtu aktar. U ma jwedu tnaqqis fit-taxxi u minflok jollu l-kontijiet tad-dawl. U aħna nwedu li ħannaqsu l-income tax u nħallu 66 miljun euro fil-bwiet tal-familji u minflok innaqsuha aktar l-income tax u nħallu 140 miljun euro aktar fil-bwiet tan-nies. Qabel enfasizza l-punt li fl-2013 l-ekonomija ta' pajjiżna kienet bla direzzjoni. Iżdissa, taħt Gvern Laburista, l-ekonomija tagħna qabdet triq il fuq u m'għadix tħares lura. Fl-2013 kellna ekonomija ta' dan il-pajjiż li la kellha kwalità u qas kwantità ma kellha dakinhar illum għandna l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa kollha. Indika wkoll li Gvern Nazzjonalista kien jżid il-pis fuq dar il-Maltin u l-Awċin u jżid id-dejn nazzjonali, fuq li Gvern Laburista jnaqqas it-taxxi u fl-istess ħin jnaqqas id-dejn. Ħadd ieħor meta kien fdat bit-tmexxija ta' dan il-pajjiż żied il-pis tat-taxxi. Imma flok naqqas id-dejn żiedu. Kellna dejn dakinhar ikkumparat mal-prodott domestiku gross ta' 70%. U aħna naqqasna t-taxxi u d-dejn huwa taħt il-50% tal-prodott gross domestiku. Din id-differenza. Il-Prim Ministru fakkar kif il-ġimgħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista prova jitfa' sarima ma' ħalq il-Gvern permezz tal-eks Segretarju Ġenerali ta' żmien Gonzi PN, Pawlu Borċu Olivier, biex in-nies ma tkunx taf x'inhuma l-miżuri mħabbrin fil-budget u kif se jolqtuha. Għax qalu li qed nirreklamawh. Aruma fi żmienhom ma kinux jirreklamawh il-budget għax kienu jippruvaw inessuh kemm jista' jkun malajr dik id-differenza. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi wiegħed li se jkompli jagħmel minn kollox biex jara li l-kwalità tal-ħajja ta' kull Malti u Awċi titjib. Għandna viżjoni ambizzjuża ħafna flimkien magħkom se nkomplu nwettquha, se nkomplu nibnu fuq il-ħafna tajjeb illi sar biex għada jkun dejjem aqwa millum għalhekk se naħdmu lejn pajjiż ta' kwalità. Għalhekk se nkomplu nġeddu Malta pajjiżna.